ta' Shanghai Electric tħallsu 10 miljun euro fuq 5 snin minant Lena Malta għal-konsulenzi għalkemm baqa' mhux magħruf fiex ikkonsistew dawn il-konsulenzi. Hekk ir-rapport ta' Times of Malta li kwota r-rapport finanzjarju tal-kumpanija tal-Gvern Ċiniż li wera biċċar idħul ta' 2 miljuni minant Lena Malta flejjes li daħlu għand iċ-Ċiniżi kull sena bejn l-2015 u l-2019. Lejn l-aħħar tas-sena ta' qabel, Shanghai Electric xra terz tal-isma fl-Lena Malta u jidher li dan il-ftehim li fissem il-Gvern Malti kien iffirmat mill-Ministru ta' dak iż-żmien Konrad Mizzi kien jinkludi l-klawżola li l-kumpanija Ċiniża tagħti konsulenzi iżda għal ħlas. Il-ġurnal qal li talab informazzjoni minn kellim tal-Lena Malta dwar x'tip ta' konsulenzi natat minn ta' Shanghai Electric biex din tħallset 10 miljun euro. Madankollu din l-informazzjoni baqgħet qatt ma ngħatat għax Lena Malta ma provdietx kopja tal-ftehim dwar is-suppost konsulenza li ħallset għaliha. Is-sena li għaddiet sar magħruf li l-kunjata ta' Cheng Chen li firma l-kuntratt bejn iż-żewġ kumpaniji f'isem Shanghai Electric kienet sit il-kumpanija sigrita MacBridge li flimkien ma' 17 Black ta' Jorgen Fenech kellha tgħaddi parti minn $2 miljun fis-sena lill-kumpanija sigrita li fetaħ Konrad Mizzi. Cheng Chen kien involut ukoll fl-iskandlu tal-Montenegro wara li ħoloq kumpanija intermedjarja biex idaħħal kważi 5 miljun euro mill-mod kif Lena Malta xrat l-isma tal-Wind Farms. Dan billi l-kumpanija ta' Cheng Chen xrat l-isma għal prezz baxx u bijatom bloli lil Lena Malta.